Fl-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena, il-Gvern kellu surplus fil-finanzi tiegħu ta' kważi 85 miljun euro. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-Fond Konsolidat li jirreġistra dħul u l-infiq tal-Gvern juri li bejn Jannar u Novembru id-dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 421 miljun euro meta mqabbel mal-istess 11-il xahar tas-sena li għaddiet. Fl-istess perjodu, in-nefqa tal-Gvern żdiedet 276 miljun euro. Dan wassal għal bidla pożittiva ta' kważi 145 miljun euro fil-Fond Konsolidat. L-NSO qal li żieda ta' kważi 13% fit-dħul tal-Gvern kienet riżultat fost oħrajn ta' żieda ta' 150 miljun euro mill-VAT u 91 miljun euro oħra mill-income tax. Kienet irreġistrata żieda wkoll ta' kważi 66 miljun euro mill-bolla u anke mill-lottijiet b'21 miljun euro. L-infiq tal-Gvern żdied bi kważi 205 miljun euro fi programmu inizjattivi u fi proġetti kapitali b'dawn tal-aħħar jiżdiedu b'aktar minn 10 miljun euro biex telaq għal kważi 270 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li n-nefqa kienet mifruxa fuq kostruzzjoni u tagħmir bini ta' toroq u skejjel. Dan l-uffiċċju jirrapporta wkoll li l-maxxijiet fuq id-djun niżlu b'aktar minn 8 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. L-istatistika wriet ukoll tnaqqis fid-dejn tal-Gvern ta' kważi 123 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet.